Kundanna oħra l-Gvern Laburista kif il-Parlament Ewropew ivvota kontra l-Gvern ta' Robert Abela wara dibattitu riżoluzzjoni dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u l-mod kif il-Gvern qed jonqos milli ħares is-saltna ta' dritt. Minn 693 deputat tal-Parlament Ewropew kien hemm 635 vot kontra l-Gvern Laburista, 46 favur u 12 l-astenzjoni. Dan ifisser il-maġġoranza ta' soċjalisti fil-Parlament Ewropew votaw kontra Robert Abela. Il-Viċi President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u l-Kwestur David Casa f'istqarrija maħruġa sa wara dan ir-riżultat fissru dan il-vot bħala wieħed li jipproteġi lil Maltin u jikkundanna l-Gvern Laburista u ma qalu li dan il-vot huwa kontra l-kriminali għax dawn ma jirrappreżentawx il-valuri vera tal-poplu Malti u Awċi. L-abbozz ta' riżoluzzjoni sab l-appoġġ tal-gruppi politiċi kollha, inklusi l-grupp tas-Soċjalisti Ewropej li l-Partit Laburista huwa parti minnu. B'dan il-vot l-MPs irrikonoxxew il-progress li sar fl-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u każijiet oħra relatati ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus għalkemm b'ħafna dewmien huma qed jitolbu li tfittxija tmur lil mit-Chief of Staff preċedenti inkluż dwar tentattivi possibbli minn uffiċjali pubbliċi oħra biex jaħbu evidenza u jostakolaw l-investigazzjonijiet u l-proċess tal-qrati.